It-titjiriet kollha minn Bergamo, Milan u Treviso ġew imwaqfa b'mod temporanju. Dan wara li fit-tmiem il-ġimgħa li għaddiet il-Gvern Taljan impona lockdown fuq il-moviment tan-nies minħabba sitwazzjoni delikata marbuta mal-coronavirus. Però it-titjiriet l-oħra minn u lejn Ruma, Bologna u Katania operati mill-kumpanija Ryanair se jinżammu fis-seħħ u mhux se jitwaqfu. Il-Gvern Malti kien ilu ġimgħat sħaħ jirċievi appelli ripetuti sabiex jieħu azzjoni u jwaqqaf it-titjiriet kollha lejn l-Italja. Dan sabiex ma jkomplix jinxteret il-coronavirus. Fid-dawl ta' dan kollu l-Assoċjazzjoni Medika Maltija saħqet li l-waqfin ta' titjiriet jagħmel sens jekk il-passiġġieri kollha li diġà waslu Malta minn dawn iż-żoni fl-aħħar 14-il jum ikunu soġġetti għal kwarantina obbligatorja. Il-mam qed tinsisti li s-sitwazzjoni li nsabu fiha mhix waħda normali u għalhekk huwa importanti ħafna li d-deċiżjonijiet li jittieħdu jagħtu priorità lis-saħħa tan-nies u li din il-ħaġa għandha tieħu preċedenza fuq l-interessi kummerċjali. Sew dan nies li ilhom hawn 14 il-ġurnata. Sew min qed jasal, sew dak irid ikun hemm kwarantina ta' bil-fors mandatorja, jiġifieri jaraw fil-kompjuter x'isimhom u kun jomhom fl-ma hotel ħedin jew fejn qed joqogħdu u jsiru l-spot checks li jaraw li daw vera jibqgħu id-dar. Il-mam fis-sqarrija qalet li l-passiġġieri kollha li telqu mill-Italja għandhom jimlew formula ta' dikjarazzjoni obbligatorja dwar jekk dawn kinux fiż-żona l-ħamra fl-aħħar 14-il jum. Jagħmlu dikjarazzjoni jekk huma kienu jew ma kinux f'dawn iż-żoni fejn kien hemm il-mart. Ħalli meta jiġu dawk in-nies li huma ddikjarati li għandhom imorru l-istess f'kwarantina mandatorja. Brabta mal-kwistjoni ta' titjiriet li ġew sospiżi jidher li għalkemm mod uffiċjali il-flights tħassru numru ta' passiġġieri għaluna li huma ma ġewx infurmati.